Reġa maġiex iġbor il-garbage illum? Maġiex, hej. Imżon tara se tagħmel ta' Gawdenz, għax in-nista' raħal imxebbin sal-punta ta' mneħerhom f'din is-sitwazzjoni. Ma jistax ikun li b'qadan il-ħmiġ kollu fir-raħal. Il-ħmiġ iġib il-ġriden, u l-ġriden iġib il-mar. Issa ta' xaħt nistenna, li iġi xifan paluna u mir-raħal, u jamilli xie xanna ta' għal-bib minħabba fejt. Na, mux torti għaj li kħax mux għet iġbor l-iskart kolju, imma torta l-nutar. Iħmar waħal dembo fej. Iħi, ma veru torta l-nutar. Għax meta ġejna biex namlu l-kuntra tal-ġbir tal-iskart ma kħax. Flokkite bil-iskart jinġabar kolju u jitħallas darba fix-xar. Kete, illi jitħallas kolju u jinġabar darba fix-xar. U jint, għal-avukat, mistek it-tendejt, mux bat firmajt. Għax għabdaj fuq dik il-ras kbira ta' notar. Insomma, imżomm nana ux namlu ta' qabel ma' għum il-raħal kollu kontra tagħna. Testini, għantu, għetti simgħu, diħi l-lis, għaxfiru, xħissa biħandi, għetti simgħu, simgħu kam jgħat jidmi, xħissa biħi, għaxfiru. Ġorġ, ruħi, għalfej għetta melenkajt. Isimgħu, għaxfiru xħissa biħandi, ma' xħiss digital bħalla parot li għandi, għaxfiru. Ġorġ, sabi. Issa m-sistim ma dux għandek, instez beħejtu l-legħettir ma tiftakar. Għatu mil-qalb, nerġan tennilkom u lidi, għatu mil-qalb. Poddu sa' kappella, mux interferru, ma għadri għadri t-tkellimni. Sawa, għadri Roġel, poġi bil-eħda. Ara Roġel, kellif moħħi li nir-restawra il-kor tal-Knisja. Taf inti, proġett bħal da, jiġi jiswinna ħafna ruf tal-iri. Ismajna t-ċatajtek biex t-restawra l-ordita, minix naqla l-miljunijen. Tiġri Roġel, ħallin għan ispiċċa. Jena kellif moħħiet li nibdew skema ta' fundraising. Illi ma tkunx ta' darba fil, imma tkun kontinwu minn ġimgħa l-ġimgħa. Allura x'kellef moħħok? Aħna Roger, kellef moħħi li fil-ħdutu forsi fil-festi. Norganizzaw mawrid storiċi madwar Malta Għawdex. Bħal tors? Eżatt. U fil-prezz ninkludu l-ispejjeż kollha ta' trasport, nikel u dak kollu li jkun hemm bżonn. U daw il-mawrid ikunu miftuħin esklusivament għal Maltin u l-Awġin biss. Fimtek, jiġifieri miftuħ hekk hija n-nista' barra mir-raħal. Fibni mill-ewwel Roger, btara ħalbis maħna se nagħmlu xejn. Irridek organizzali kollox int. Kieku għalli kellu trasport mhux problema dik naħseb l-inqas ħaġa. Il-problema jiġi da magħhom daw qed ikollok gwida. Ma mal-gwida se jkun naqra diffiċli għax xi ħtut u l-festi nkunu impenjati mat-turisti. Allura x'nagħmlu? Smajt li qed min jaf kieku tgħid dawk l-erba' helpers li jkollok miegħek. Japplikaw biex iġibu l-liċenzja tal-gwida, minna fossi japplikaw, jaddu u jekkitu għom il-liċenzja, mbagħad tabbad lilhom jaħdu lek it-turs. U hekk forsi bil-ħsieb li imur għall-kol ikunu volontieri u tifranka l-baka tagħhom. Kapilla. Proset Roger, qed titħaddi tar-raġel. U ma jgħidux ikunu bla moħtar. L-istorja ta' Malti mhux istorja faċli. Naturalment, inti allura forsi min tissuġġerixxi. Inet forsi għandif moħħi bħal oħtu kodri, innaf Peppina, oħtu Gawdenz, u forsi l-ola? Għalli fejdu Roġer, għasan kellimu mien. Isma, ħagħuħra, taf xie tkun trit għal-bidu reklamar. Għalli fejdu jek kappilla naħdu ksipjien. Ta' għamil li pjaċir kbir, Roġer. Mela l-għaddeċidejt minn qalbek li tiħu il-bicċa xol-fidejk, najt li kelli organizzajnti milla sa' zeta. Ġifiri milla sa' zeta. Milla, ġifiri tibda mill-bidu, tħuħsi bil-reklamar, eccetera, eccetera. U fl-aħħar tispiċċa fiż-żeta, ġifiri l-kont, tħallsu it Roġer. Grazzi Roġer. Kemm nieħu gost nies li jfhmuni mill-ewwel. Grazzi ħafna Roġer. Grazzi.
اعطوكم القلب وليدي نرجع نتنيكم اعطوكم القلب تستن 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 Spitcher hasla George, Miss Cake, Spitcher! And Tara's around, did it to you? Thank you. I can see me. And Tara's around, Hasla, and but it valentish, net mau, mantish bish. And soon I'll eat George, man, is the number, Jamie! Shamus, Miss Spitcher! Jay! George, you mean? George! Mean? George! Hasla, yeah. Yeah, L-Avukat Gawdenz Bilocca, George! The speaker! The speaker! Man! Man! And I said the speaker to Parliament, I'm good! Oh, I'm in it! Look at you, I'm the speaker to some system, like I'm a ski! The Jaiton! The Jaiton! The Jaiton is sound! Sir Avukat, I said, you could go to the job, I said, I'm not a fool, I'm not a fool, I Għalli, l-naqra baħnon, għalli jim. Isimma jazri, John. Jini, jina ktrit, naf job, ot kut tista taħdem fiħ, u frista xħin, kut tista tħares li George taħt ħajnek. Ġaj, do? Ġaj? Mini, ma George, għalli. Ġaj. Għalli, lo, George, għalli, lo. Jina milt, tlet snin università, nistudja li kif ġebla waħda, torqod sew ċasħar. Grazzi, George, grazzi. Tal-ħaġi dak is-sound. Ara l-aħwa, ħareġ mill-ewwel għall-punt. Jiena tkellimt ma' Roger fuq kif nistgħu nagħmlu fundraising aħjar għall-proġett li għandi ġa moħħi. U li dan jitlob ammont sostanzjali ta' flus. Jaw se tbiddel il-kamera tal-ikers u l-kappillan. Intom tafu daqsif li ma stat tal-biki jinsab il-kor tal-knisja tal-parroċċa. Idim sew u jinsab mikul bis-susa. U biex nagħmel dal-proġett, neħtieġ eluf kbar tal-iri. U bit-tombla biss ma ħnissa ndaħlu flus. Bil-konsegwenza, il-proġett se jdu ma jibda. U jiena kieku xtaqti li tal-festa li ġejja jkollna imqallew il-fażi tal-proġett l-ista. Mela x'ma tagħmel ġabra speċjali sur kappella? Naħseb qed ngħixi ċoċata, għax il-ġabri tiegħek dejjem speċjali jkunu. Mala ħarqek trid! Inkella sur kappellan, taf x'tagħmel? Naf wieħed li jistef il-flus blok 20%. Tix ngħid li għadik. Gawdenz, l-użura m'għandniex irriduha, l-inkwiet naħarbu ridku x'infittxu jien! Kieku jgħid xi ħaġa bis-sens. Ara, l-iskop tagħna kien li norganizzaw mawriet kulturali madwar Malta u Għawdex. Issa jiena u Roger kellimna diġà. U għedna li intom it-tlieta kapaċi tagħmlu kors ta' wiedi. U tkunu intom stess li tmexxu li dawk li applikaw biex imorru għaddaw it-tours. Kull ma tagħmlu tagħmlu dan il-kors, intom kapaċi biżejjed tagħdu mill-eżami u tkunu intom il-gwidi biex tmexxu lil dawn in-nies. Imma aħna sur kappillan qatt ma minnija ta' gwidi. U taf x'qalbkom ja ħafna, il-korsijiet għalhekk qegħdin biex titgħallmu u titħarġu ta' gwidi. Jien mhux se natalbi żgur, anzi, u għeġ bħal dawn inħobbhom. Uwejja Peppina, tgħidlix li qiegħda taqtalbekux. Ma tgħidx li moħħok ma jtiġ. Niprofa mela. Tajjeb. U lilek sur Gawdenz se jaħtlekaw għax għandi bżonn is-servizzi tiegħek. Irrid li jkollna kollox konformi mal-liġi. U l-applikazzjonijiet tal-kors ħuxsin biex tmexxihom int. Ħalef idejja sur kappellan. Belħa, ikolli ngħid għandi xi applikazzjoni fil-bakalja. Tara, kelli ammen tajjeb ara. Kem tiffermaw li issa waħda hawnhekk ara. Ferma li waħda hawn, waħda hawnhekk, u waħda hemmhekk. Issa kull barrit minn għandkom tmorru tieħdu żewġ ritratti ta' passaport għal jiena r-ritratti nagħmilhom mal-applikazzjoni għax ir-ritratti irdu jkunu fermati minni. Tajjeb, hekk almenu nistgħu ngħidu li bdejna. And I'm
Rrit inkelmi dak xejn dwar il-kor. Jiena naħseb illi għandek bżonn xi masruda xi mhux veru. Ejja, fil-fatt kont qiegħed inħabbel moħħi u nara l-minstanzi. Konfondi xejn, isor kapella! Nafu jgħid professur fi x-xogħol tal-injam. Min ħabba l-kapaċità tiegħu infittex minn kulħadd. Issa nirraġilek jien miegħu. Aħna mhux ma tantx għaffak ta' Sur Gawdenz. Issa neħdu jien jara l-kor. Umbagħad inkellmek. Tajjeb, nibqalek obbligat. U ħaġa oħra Sur Gawdenz. Ara x'se tagħmel fuq il-biċċa xogħol ta' ġbir tal-iskar taf. Ma tista' tgħaddi minn imkien, kull imkien jintempesta. Konfondi xejja ħassa Sur Kappellan. Dik problema solvuta. Il-ġbir tal-iskar bedi jinġabar minn dan għodu stess. Ejja, itfa, itfa, li sejta jgħana jissu, ejja, ġor! Ejja, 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 ejja! Ora nispinkas ti għaj fejdim! Ixi mawx kissadim! Se maċen tik daqt eġot nabar ta' udnejn u toħnoħroġ lok il-dinġi tal-lilem u s-serja tisma xe ta' tarra ma ta' xedak xoħli jtu jie ma tkun lebda permess biex taħdmu xoħli għaw ma ntra kontra l-liġi jt taħdemin xidrit et il-semmi mejn ma ndix dritt naqla lira l-familja jint il-kontratta ġbir tal-iskart jgħajat n-żewġi l-avukat li għalli li dan il-xoħli sta' namlu eħe u l-avukat tan tax għallinna nħat ma jistaj jidħol fil-distret ta' rħlinna xoħla eħe min du z-żewġ ħat għajem rixek jint In għajmu kemem bżon, tejt mux għanħalli għanfut bħalek toħod l-ħobzi. Le, ta' għanfut ma ta' jgħlix, Hello, l-uffiċċju tal-Avukat Gawdenz Bilocca hawnhekk, fiex nista' naqdik? Jiena s-sorġent. Tista' tgħaddini mal-Avukat Gawdenz? Sur Gawdenz hawn is-sorġent trid ikellmek. X'inqal issa? Trid ngħidlu mhux qiegħed hawn? Ne, ġib anken. Hello? Jien l-Avukat Gawdenz Bilocca. Araf, is-sorġent. Sur Avukat. Għadni kif ġejt kostret, illi narresta l-kalċedon u l-martu, u l-ġorġ ta' xammula u l-mara tiegħu. Għax kisru l-paċi pubblika. Da li ġara fuq xi drittijiet, min għandu jiġbor l-iskart. Issa dawn it-tnejn isaqsu għalik. Iva sorġent, ħalli kollox f'idejja. Ara, għamilli pjaċir. Itlaqhom. Imbagħad nagħmel tajja bħalihom jiena. Ara sorġent. Għaj daqxej l-staff u l-reġel taħħa kalċ biex iġu jkellmuni daqxej għonek l-uffiċċju u għajt il-Kristabel u l-reġel taħħa ġorġ ta' xomula eħe, ibbatom id-dar u bat immur jien ikellimu memmek għax ta' finti, jekk iġu l-erba li huma għonek ikolli pandemonju sħiħ, ha? Kollha sew, Sur Gawdenz ma neħħa nibqa' fuq il-kelma tiegħek kollha sew, ja L-Avukat Gawdenz ħajamel tajja kwalikum. Inti kalċ, ħul il-mara, u bqa' sejran fis-Sur Gawdenz, għax għandu bżonn ikellmek. U intom, bqgħu sejrin id-dar, u mbagħad jiġi jkellimkom hu. Ix jiġifieri jaqdu jmorru dawk qabilna biex jgħidulu li jridu l-avukat, jien ħammu l-ewwel inkellmu l-avukat! Ismani, jew qed tagħmel kif ngħidlek jien, jew nkellha ħalfakom il-ġewwa. Morru. Ċaħal talbi mxaħal morru d-darri mxħi. Nistanzi Ma kienx kontratt tal-ġbir tal-iskart mer. Taxna finajt li ġej skoss inkwiet għal-mawicċi. Aw, Gawdenz. Għandek ir-ritratti għaw tiegħi ta' Odri u tal-Ola. Mmi ma kemm ikel l-ogħla. Din int? Iva. Eh? Ah, mhix tajba?
Għandek tajb il-kompjuter kollox irranġa u. Issa, taf x'namel? Issa naqbad u napplikalkom mal-lewel għana. Taħseb li ndumu neħdu risposta? U le, kemm tiddum laħsiet? Jumejn tlieta? Tajjeb, mela, issa f'idej Gawdenz. F'idej. Ara ma toħroġix taħmar mal-kappillan. Għalli għalli f'idej. Fimt? Sejra ntlola jien. Mora ntlola. Il-peċlu għassoltu. Għax kemm t-peċla dik il-mara. Issa jek nagħmlu me. Issa mek għandi l-applikazzjoni kon l-anesti. Issa milli pjaċir ta' mera ara. Kemm tagħmilhom bolla. U timposton taħej. Alright, kma jimposta se nibqa' sejra break jien. Jiwi ma, dum kemm trid taħej. Thank you. Don Felix. Monsignor. Dan għandix te? Kun imbirek. Għala xaħġa, Monsignor. Kelli għala xaħġa? Le, le, ma. Mux dejni għala xaħġa? Ċifiri, merda tarra li li, ikun ifessa li ġaj li nkwit? Le, xej minn da, Monsignor, ma għajdi, fiex nisan servik? Għara, Don Felix. Is-simna l-istri minn għada, kienu saj morru irtir għal-ġimma. U maħħon kien sejr Don George Kutajja. Sfortunatament, Don George iddaħħal l-isptar battaq tal-appendiċit. Xtaqt li forsi tkun il-sostitut tiegħu. Mellu malada, Monsignor? Naf li hija short notice, imma naf ukoll li inti tħobbhom l-isfidi. Kollox sew naċċetta. Imma l-menu għed li xta tkun it-tema tal-irtir. Il-karità. Naf kemm huwa l-qalbek dan is-suġġett. Il-karità. Don Felix. Għada fil-ħodu nkun qed nistennik fis-seba' ħdejn tal-virtu. Tinsiex, ġib kollox miegħek għax trid tagħmel ġimgħa magħhom. U għafza lil-viċi biex jieħu ħsieb il-parroċċa. Ħalli fidi, Monsignor. Benedixte. Kun imbirek. Benedixte. Ara naqra palissan baqbajjien. Skos konti il-kontrat tal-Kunsill Lokali ħata lili u lili esklusivament biex nixbol l-iskat jimbis u ħat ma jitħolli flan għalli li ħat. Għandek raġun kalċ, għandek raġun ikkalma daqxej għax meta tkun eċitat, ek tibda tagħmel inti ikkalma sma minni. Li kien għalija nibgħat titra b'avukat lill-Kunsill Lokali għax skont Kristabel minn hemm ġabet għall-ordni mill-Kunsill Lokali biex tixbol l-iskart. Hekk nagħmlu stess, nibatu itra b'avukat lill-Kunsill Lokali. Għax li ħatma jħabija jien. Sekk, nurom minn aħna li ma jistax ikun jibqgħu għaddejjem minn fuqna hekk kisu rumblu, tikkonfondi xejn kaġġ. Tista' tqis li l-kawża tiegħek mirbuħa minn issa stess. Għamil li pjaċir iba titra l-ġostra maġula u dik ħaġa kara ta' Martu u ħarikom li għaxina rrid nixtri tirni ta' karmata. Ma fjer li tata kol. Aħjar, jekk tibatu sowġ itri, aħjar ma waħda. Allura, minnu l-avukat tagħhom? L-Avukat Gawdenz Bilocca. Nafu l-dak, nafu. Ħalli fidi kaċ. Ara, għannizlek fuq il-kompjuter biex ma ninsiex, ara. Enter. Naħtaf il-ġorġ u daqqa tal-as il-lumit. Għamu, bġamu. Fejsejjer. Aċa li grek joċ bok. Aċa li Nitluf kif nara l-ġorġ, ħammuħdu.
Ara, issa l-aħwa. Fil-ġimgħa li se nkunni qisien, qisu li tieħdu ħsieb il-bżonnijiet tal-Knisja iktar minn soltu ftehemna? Tajjeb. Isma' fuq il-biċċa xogħol tal-gwida kif bqajna? Imexin, hija Gawdenz applikalna llum. Tajjeb. Issa qabel ma nitlaq nafżal ir-roġel, ħalli jkompli jaħdem fuq il-biċċa tax-xogħol. U ħaġa oħra. Hekk ma tinsiex Peppin, afżal il-ħuk Gawdenz biex hekk jirranġaw ma' dak li se jirrestawra l-kor tal-Knisja, ma joqgħodx jistenna l-go wieħed minn għandi. Jaqbad jgħidlu iva u jmexxi. Mela ngħidlu hekk. Tajjeb, tiemm. Issa ħanara nħallikom xax. Għammur naħseb ħanara xħanajt l-seminaristi, għax għad nimma ħazzis xkelma li jekelma, ħallejkom. Mela berikni kaffillan. Bonum berki, bonum berki. Ehe, ħajbatu li jitrab l-avukat daw, ejva, ehe, xħazbu li nsan uħoċi ċibe, ejaw! Ara, sur Gawdenz, iktar pitra l-avukat taħħom kif taf inti, ħanori jom minni, Kristabel ta' ġorġ ta' xombula. Ħalli kollox fideja, Kristabel, ħalli kollox fideja. Ebbene, ħan nishtiq najdilkom li il-ġbir tal-iskar aħjar tinsuħa l-issa. ċinidi? Mel, ġew jaw u kontra tagħna daw, u inti flok ħazzhom magħna, ħazzhom magħhom! U lej ħasra mhux għalhekk. Isibgħuni, sib biċċa xogħol kbira għal żewġek u tirrendi aħjar mill-ġbit tal-iskart. Ehe, qed tisma' George ruħi, qed tisma'. Iva, da' żgur li qiegħed nisma', isinew, x'daqsxejn ta' bejn ta' faħanna, irid jaqleb il-ħajt isibew. Insomma, sur Gawdenz, biċċa xogħlieti. Il-kappellan ħalla fidi biex insiblu xi ħadd għalli jagħmilu restaw fil-kor. Jiena mal-ewwel ġie f'moħħi George. Imma ruħi qalbi dan qatt ma ħadem fl-injam. Tikkonfondi xejja ħasra! Jiena għamilt tliet snin università nistudja fuq l-injam. Issa ngħidu jien x'għandu jagħmel. La qed tgħidli hekk mela nisma' minnek hu. Għalflus tħabbex moħħok. Għax il-kappellan deġatlu, ma minn san evrenġa irrid jitħallas tajjeb. Kieku sew ja ħassra ta' mara, għaddi kif faqtlu 20 lira professur u 15 lira pennoli. L-importanti li nixxol nibdew kemm jista' jkun malajr. Jekk ma jimpurtax nibdew pitada, għax għad għandi appuntament għand id-dentist. Famos, sadattant nilħaq nitkellem mal-kappellan. Ebilħa, dini daqxej għadha 5 liri. 5 liri, 5 liri taċċi! Tal-ittra li rtibat l-avukat ta' kalċ. George, inti għandek xi ħaġa fuqek, hi. Bum, xi ħaġa. Ha, sur avukat. Tente, taf xejn jgħidulkom ta' xi ħommula lilkom. Saħħa, narakom, grazzi. Kombinazzjoni konti għatandu u diġa f'tempu kollox. Inna diħan għax jis-soffiċu għax rid-dibat it-roffiċjali. Kħagħara xħan għazzak, għara ejsi sa' kemmin dumni qesjen, tuħu sifek jinsef tal-missoltu, fint? Għalli fejde dun kappella, għalli fejde. Fidejku tinkwa ta' nix, kaj? Għalli fejde. Ej, ħamur, roġġera xħajsir il-ħin, u marriċna saltar. George, irridu nirrestawraw il-kor, inġibu ġdid. Avokat bejn nhar intom ksir id-devozzjoni, mhux ksir il-għajn intom ta' kifier ħadd taħdu lek ħobżi minn avokat issa. Stenna nara ma noħdu lek ħobżok xejn, isma' law, aħna u lilna tkellimniex m'għandekx itridna, aħna mill-kappillan ġew.
Eh, ja kappella, nirrit jahlets minni, kappella. Eh, ti kappella, memzon jahlets minni, jassan jirrizjani għajena. Għanċi għedlu, jibda il-lostra da minista, kappella. Mo, ritla uħallina naqalaw bċobz bil-kwit. Eh, ja, Giorgi, kifej taħseb li nibde għajt? Il-kor. Il-kor. Iva, Giorgi, miraklu, jħasra jaffej edin. Eh, tisimew, il-kanta l-kor, xirix minġa l-speakers tijaj. Għan għalli l-uftejt, għan għalli l-uftejt. Ejwa, Giorgi, għed nisimaw. Għed nisimaw, għed nisimaw. Għek xirni namli, kolli noqotomx. Hello. Kif? Lejn Stefani, binta. Kollu s-sew, s-sanajdila. Saddu għalli għafusatajn iqsin kwarta għatli? Ok, f-temna. Ciao. Stef, min ċempel? ċempli fuq xie applikazzjoni, għallu l-ġej ta' bċettata. Se jaddu għalik fissatajn neqsin kwart, għalu. Vero? Etta rabinti ju, min ikollu l-ħedġa jasal fejn irrit. Mux bħal dak missierek isu mitruħ. Stef, jinħammu n-prepara ruħi. Hello? Ah, Iva? Kolo sew? Għalli kolo xfideja sa n-informu miena. No, bam! L-applikazzjoni ġiet mil-qwa. Ġejjin għalik għadħabta tassati u nofta għu nofsinar. U l-oħrajn x'għamlu? L-oħrajn ġiet mill-qwa wkoll. L-ewwel jgħaddu għalihom, imbagħad jgħaddu għalik. U jien x'għedek nieħu miegħi? Konfondi xejja ħasra! Dak jażbuma. Naħseb li waslu Gawdenz. Peppina Bilocca? Yes, għaddi, għaddi. Xitit? Ejja miegħek. Niġi miegħek fejn? Bl-ambulanza. Ejja bil-kwiet, inkella nkollu nuża l-forza. Ġabet! Gawdenz, għaddi għaddi biex marru bl-ambulanza miegħu f'kull waħda, fej se għodni. Ah, hawnhekk għandi l-applikazzjoni tiegħek. U din hija l-firma tiegħek, mhux vera. Ma nafx, Gawdenz għarrinti għax. Għal-istat jgħabadni skoddament, Il-fermatija, Iva, ma jena di l-applikazzjoni li firmajt, nafx firmajt di l-applikazzjoni biex immorru għal-kors tal-gwidi. Ah, għaw wisfel, ekk għawtija ku kol, għara. Iva, għam il-fermatija, jara. Matija għandi zawx applikazzjoni jitohra. Wahda ta' ċertu għodri, u l-oħra ta' l-ola. Dawn ġaħdi ġa l-abbulanza jistennawna. Għallini, taf! Għallini Gawdenz ta' xiatel, diċi ta' kwita minn tijek! Għallini, għalli, għom xaħduni għasra! Ettaru, pep xiexrilek, ma ta' ma tħarissew xemmittu fuq l-applikazzjoni! Għaw, naħlu, sef, fuq, għallini Gawdenz! Tistenni nisa kemm imur inġibit fall mill-iskola xissa qorob il-ħin li jiġu għajt. Iwa, mor, il-kor ħallef f'idejja. Alright. Nisimgħu? Qed tisimgħu il-kanta l-kor! Iwa, Giorgi, qed nisimgħu. Mela oqgħod bi kwitek isimgħu int ukoll. Dalwaqt tarġa' tarani ħdejk. Alright? Mor. Tlaqtek. Min jaf kieku intuq naħin kif jinstenna. Tal-vittu fejn il-telefon. Muxej l-inqas. Tal-vittu.
Hello, tal-vertu, please. Għabbad madun Ferreċ Karwanek, joġbog. Edlu, Roger, urġenti naqra, please. Hello. Għajli, Roger. Sur Kappellan, inkwiet għanna, inkwiet kbir. Iva, ġara, Roger, tkelle. Jissur Gawdenz reġamela, għame storja wahda minn bar tijaw. Miflobbat l-applikazzjoni tal-kors tal-gwidi fej kellu jibatom, bat l-loħto kodri, il-Peppina u l-Lola, batom biex jiġu l-abbunanza li għom u jgħadhom fit-tal mentali. Issammi li pieċir, oħroċ minim, fittex mu l-isptar, għax ma jgħadux jgħu t-l-għom. ċinu? Ara, bħalissa għedin fiħin tal-mistriħ, u sammu l-issa stess. Ċaw, għata, ċaw, ċaw. Saw, ma namen t-xol li k'ni xallu? Tlaqtu l-kappella. Kellu l-wieċi daħħal il-ġoċ ta' xammula, eh? Flok, k'nisja, la mandux pjaċir bija. Tlaqtu. Għajlek, saw għam il-tlutan, għaxek il-kappella ma tuqqaflux, jitla fuq rasi. Eh, ma għatibda bit-tors, issa dottor Lorenz, eh? Ejwi, ma, għassa nibda n-organizzat tors għal-Maltin. Għal-issa. Għal-Malta biss, kumbad, jek nara l-immur tajjeb, nibda l-organizzaturs, għal-barra bi Malta u kol. Ġurnata, blikel f'kornox, oċen lira. Isma sanxan, tix nibbuk jama dottor Lorenz, ekke wak kissan daħafna jien fuq idejja. Mxajt għandri, aħjar. Għannurikom xandi. Għaddi. Bla ferma, tal-familjari, ma nistax nibatom. Iktar u iktar meta fuq l-applikazzjoni tagħhom, hemm il-ferma tal-avukat. Inkun qed nikser il-liġi. Nista' nifferma l-oħti jien? L-oħtok iva, imma l-oħrajn jiddispjaċini ħafna. Jien marbuta bil-liġi. Kollu sew, ġibħan nifferma l-oħti jien mela. Tajjeb, ħalli nordna l-liġi bull-oħtok. Kollu sew. Issa ġej jistama sewwa, għażitlu l-bajz, isimgħu, qed isimgħu! Bilha dors. Booking inside. Sir Gawdenz, qatt ma kont nistennija minnek di, hekk sew Bilocca tors, proset għalik ħej. Kolossew, Roger? Ndem il-Kolossew. Għalajdlek. Jien għamilt, tlesnin l-Università, nistudja dwar il-kompetizzjoni ġusta. Issek ma uħat il-ħab miħaj, mux torti għaj. U kod, po għalik. Isma Sunshine. Għammur sa' knisja jien. Mela reġab dilek, kalċ. U għaxin arka mandi token zejiet, imma jina minna reknisja ma' noħħġ ta' jina omru zmini jabda trabbejt temu ek. Et nħosni vojt ma' mux reknisja. U jgħar imur issa għabel ma' tiġi omu kax jek tiġi ġeneral ma' nafxna. Ma' fett li xtiħ tiftaħ il-whisky u s-sakka nidi ta' zejt lande. Għallejt ek saċa. Kollu stew kalċ. Eknisja kollu. Ciao. Testin, one, two, one, two. Il-laħwa Kristabel dal-ġiri kol-wad fejnajt. Għattisina għu. Sur Gawdenz, taf xinu dak li njam? Njam.
Dak l-injam tal-kors, Sur Gawdenz. Sa kemm mort tat-tfal l-iskola ħallejt il-ġorġ waħdu u kisser il-kor biċċa biċċa. Jien biex ma nħallix traċċi, ġibtu kollu għawġew, ara daftit minnu, il-kumplament qed nitfnuh fil-ġardina. Ġor, ġor, ġor! Ti konfondi xej, jaħsa Kristabel. U kif ma nikkonfondi xej, Sur Gawdenz, mela ma tafx kemm jiswa kor bħal dak, dak titelu f'tal-liri. Wait, Ftemna? Digital! Ftemna, mela? Digital, di! Prosiġu, biex iġu! Ebna fukabuġar! Prosiġu, Middera mux għaw. Ara, imxu mi jisak nis, taħanna nasib xil-kalċ, imxu. Ommi ta' qalbti. Il-kor skalda il-kor tut fist abuħ ħanidħaw om il-kor kaċ Għalli s-sekun s-sugħotess għadux imkien? Lija, ma ramalatux, ma morċi d-dara li s-sekun inti. Morta, ma mxie jgħetem naqqas. Kif jgħetem għon s-sodax jgħetem s-sodax? Sur Kapilla, ma t-iġi nġib lek xaħġa jena? Ne, kax mxie għafi għan t-ħol jen. Bizziet għandek b-tfuq ras, jgħu għan t-ħol. Isma minn, Sur Kapilla, għammur jena għazda, jena għafi fiktar minnek. U jgħu għatam, t-tawkin ma moħtok għota. Kax, għat lek zul minn nos, għan għaddi. Zul minn nos. Ġraw kif ġraw l-affarijiet. Jina, l-estin nisa kollox. Basta l-koll flimkien, nixbu taħabel wieħed biex nirranġaw s-situazzjoni. Issa bil-forsi rridu namlu kol ġdejt, muxek? Musta nħalli dik il-pol karrieri, jen? Għandek raġun, Sur Kapilla. Għandek raġun. Sur Kapilla. Dan huwa l-flus li ġbart mill-bookings ta' kors. Kif nidi? Flus? Naf li forsi s-seġera xiftit, pero dak li għamilt ma għamiltux bil-tenzjoni ħasejta. Esra, nitlob waħda l-ġorġ biex jomu li ġeħdejna. Ej, ġorġ. Ejja, ġorġ, sabi, ejja. Għaddi sida. Jiva, jiva, jiva. ġorġ. ġorġ, għax bdejt nitħassrek narakek. Infatti, mill-flus ta' tros li daħħalt, mortan t-regħetir u għattax ġibtek. L-apparat, George! Allahwa! Għana l-apparat tijaj! Għana l-apparat tijaj! Sur Gawdenz! Asma, naħseb issa kif tijaw, George! Asma, mentux għad taħseb li ħadd jgħid minn għalma tħalla se! Mela għad taħseb li xi jibla ħlili Sur Gawdenz! Tijaw jgħid, issa kif tijaw? Ara l-ahwa, naf li għaddejna minn bawxata wara l-oħra. Imma dan il-ġest li għamil Sur Gawdenz huwa wieħed nobli tagħmilni faħru u żgur li jistħobu ċabċiba. Hekk jew mhux hekk. Għal-għandu l-istonna għajdu li spiċċajna bux il-ġin Sur Gawdenz. Bil-ħaq, kaċ! Għajdu dottor Gawdenz. Tinsix li l-num l-axħar ta' xart e portiġ borni skart. Fedej. Għumek,
كيف مارنا سور جاودنز؟ مارنا طيب أكثر من الخصب ما هنالك لك الكابلان ما اللي رادو كل فلوس الكونتنتا اللي ما يعرفشو اليوه 40% وينهد 60% هيا يا ترسل ترسل بروست راجل اتتخذ التراجع ما يدش يكون هلو لو فيتشي تلافوكات غاودنز بلوكا وي بات اتروخ لا جورج صمولا او ديك حدا كرا طماتو ريكومتي اشينا الليلة applikazzjoni. Allora l'ho già accettata. Ma le bicchiere, le mai fai?